Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Minkejja li ngħixu l-bogħod minn Malta, l-imħabba lejn pajjiżna u lejn il-lingwa ma tmut qatt. Dan kien is-sentiment ta' numru ta' Maltin li ltqajna magħhom fiċ-ċentru Malti ta' New York. Sibna lil min jieħu belatè, pastett jew tnejn jew xi fliexkun birra waqt li oħrajn bdew logħba boċċi. Iltqajna ma' John, Larry, Gino, Carmelo u Angelo li nġabru flimkien biex jgħidu kelma waqt li jġeddu l-memorji tagħhom ta' meta kienu jgħixu Malta. Apparti minn hekk, iċ-ċentru tal-Maltin fi New York jorganizza numru ta' attivitajiet biex il-Maltin fi New York jibqgħu viċin il-kultura Maltija. Fost l-attivitajiet li jorganizza dan iċ-ċentru Malti hemm klassijiet tal-Malti biex il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar ta' dem Malti fi New York jibqgħu jożżu il-lingwa Maltija. Tkellimna ma' dawn il-Maltin dwar l-imħabba tagħhom lejn il-pajjiż tan-nisel tagħhom. Ninżel Malta sekwit ta' b'tan sena, ninżel nuħu sen fil-ġumma l-kbira, u ninżel għal-festa tal-Vittoria, x-xara. U sejrina, għandi familja u zeċti tfal, 2 grandchildren. Għanna dan il-kazina li niltaqaw darba fil-jenna Italija niġijaw darba fil-ġemma niltaqaw ma' sħabi u nirrakkontaw għattafti tal-żmien tal-ħin ma' xurxejn. Niġu għaw ġemma u s-sibt, ġemma konna xaħġa s-sibt nġi s-sibt ukoll u l-ħadd jgħat membru tal-komitat. Laqasna minni naħseb xi 15 sena, viċi president tal-ċentru, u nippruvaw nkomplu nżommu l-komunità Maltija dan iċ-ċentru. Malta toġobni wkoll iħobbu mmur Malta għas-sajf fis-sena, jogħġbuni l-festi. U bħala każin, il-każin jogħġobni because biċċa minn Malta li tiġi għaw tiltaqa' ma' nies Malti bħalek, nies li ma tkunx tafhom issir tafhom. U l-kultura, ġaħna dejjem nfittxu xulxin. Fis-sajf nagħmlu l-barbecues, nagħmlu barbecue tal-Imnarja, nagħmlu barbecue ta' Santa Maria, barbecue tal-Vittoria. Fil-Christmas nagħmlu members party, nagħmlu New Year's Eve party. So inħossni għalkemm jiena mhix qiegħed Malta, hawn ħafna Malti li huma ħbib tiegħi. Il-5 Maltin qalulna li minkejja li ħajjithom issa hija fi New York, xorta waħda jħossu nuqqas ta' qrabathom li jinsabu f'Malta, li jużguru li ċertament mhux il-każ ta' bot mill-lajn, bot mill-qalb.